xemxiet il-ġmiel ta' wiċċek inti s-sebba il-ħolqien jisalmulek l-art u s-sema kull filgħodu bl-oħla l-sien. Ja mulejja nisik ħaj għaliex int tal-ħajja s-sid fik is-seta fik il-ħnina int fawwara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħutej minn qalbi nixtieqilkom l-għodwa tajba, illum id-29 ta' Wissu l-Knisja tagħmel it-tifkira tal-martirju ta' San Ġwan Battista. Ħanisimgħu l-istorja fil-Vanġelu tal-lum kif Erodi u x'hekk kien sera il-marra ta' ħuh meta kien Ruma u allura Ġwanni kien qallu li m'għamil sew. Minħabba f'hekk kien ħaqqu l-kundanna skont ħanejdu hekk il-mara ta' Erodi, skont il-mara li kien sera Erodi lil ħuh. U għalhekk San Ġwan Battista ikun prekursur tal-mulej mhux biss għax wera lid-dinja li l-Messija mwiet wasal, iżda jkun prekursur tiegħu wkoll fil-martirju. Ejjew għalhekk nitolbu eżis ħuti biex mod speċjali ħutna l-insara li huma persegwitati f'ċerta postijiet fid-dinja isibu l-paċi u jkunu jistgħu jgħixu l-fidi tagħhom b'serenità. Nitħejjew kif jixraq għal il-quddiesa billi b'umiltà nitolbu maħfra lill-mulej. Int li l-qajt b'imħabba kbira l-indiema ta' Pietru mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Kristjan u Rita Gigo, Doris De Bono u Lis Taljaferro. Nitolbu. U Alla int ridt li San Ġwan Battista ikun il-prekursur ta' ibnek mhux biss fil-ħajja iżda wkoll fil-mewt. Atina li bħalma hu sofra l-martirju għal verità u għal ġustizzja, hekk ukoll aħna nissieltu bil-qawwa biex niddefendu t-tagħlim tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna ju Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien il-mulej kellimni joqalli u int ħażżem ġenbejk u għejdilhom kull ma nardnalek la tibżax minnhom għax inkella imbeżżek jien qudiemhom. Arani, illum se nagħmel minnek belt fortizza, kolonna tal-ħadid, ħajt tal-bronz, kontra l-pajjiż kollu, kontra Slaten ta' Ġuda u l-prinċpijiet tiegħu, kontra l-qassisin tiegħu u l-poplu tal-pajjiż. Huma jeħduha kontrik, imma ma jagħmlulek xejn, għax jien inkun miegħek, oraklu tal-mulej, biex neħilsek minnhom. Il-kelma tal-mulej. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fik mulej jien nistken, ma jkolli qatt għax ninfixel, għal-ġustizzja tiegħek salvani u ħarisni, għatini widen u fittex eħlisni,
fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Kun su ta' kenna lija, int wieħed li tiġi dejjem is-salvani, għax blata u fortizza int għalija, Alla tiegħi, ħarisni minnejt il-ħażin, minnejt il-qarriq u l-kiefer, fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Għax inti sidi it-tama tiegħi, mulej inti l-fiduċja tiegħi sa minn żożiti, fuqek serraħt sa minn twelidi, sa minn ġu fommi intaħatni, fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek, il-jum kollha l-emejjel tal-għajnuna tiegħek, u Alla sa minn żożiti intallimtni u jinsissa għadni inxandar eġubijietek, fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Inqumu għall-Evanġelju. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba fil-ġustizzja, għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien Erodi bat jarresta lil Ġwanni u qaflu fil-ħabs minħabba Erodja mart ħuħ Filippu billi kien iżżewwiġaw, għax Ġwanni lil Erodi kien jgħidlu ma tistax iżomma int il-mara taħuk. Għalhekk Erodja saret tobodu u kienet trid toqtlu, ma kienx tista' għax Erodi li kien jaf x'raġel tajjeb u qaddejs kien Ġwanni kien jibża minnu u kien ħarsu mill-lawċ u kien iħobb joqgħod jisimgħu, għad li kien jibqa' mħasseb ħafna wara li jisimgħu. Mela wasal jum tajjeb meta Erodi għalaq sninu u għamel ikla lill-kbarat tiegħu, lill-fizzjali, l-għolja u lill-aqwa nies tal-Galilija. Bint Erodja daħlet tisfen, woġbot lill-Erodi u lill-mistednin tiegħu. Is-sultan qal lit-tifla, itlobni kull ma trid u jiena nagħtik kull ma titlobni. U qalilha u ħalfilha, titlobni x'titlobni kollox nagħtik, imqar nofs is-saltna tiegħi. Dik ħarġet u marret tistaqsi lill-omma, tgħid x'nitolbu. Ras Ġwanni l-Battista weġbita dik. Malar reġgħet daħlet taġġel quddiem is-sultan. Talbitu qaltlu, irridek issa stess tagħtini ras Ġwanni l-Battista fuq platt. Tnikket għall-aħħar is-sultan. Iżda minħabba l-ġurament u l-mistednejn ma rridx jerġa' lura mill-kelma li ta'. Malajr is-sultan bat sultat minn ta' madwaru u ordnalu li jġiblu rasu. Dak mar u qatalu rasu fil-ħabs. Imbagħad ġieba fuq platt u ta' li tfajla u t-tfajla marret tagħtiha lill-omma. Meta d-disċipli tiegħu semgħu b'dan, ħadu l-ġisem tiegħu u difnuh ġo qabar. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Kif żgur li tafu eżiskuti waħda mill-aqwa pitturi l għandna Malta, impittra minn Caravaggio nnifsu hija tuħ ir-ras ta' San Ġwan u x'hekk li tinsab fil-konkatedral ta' San Ġwan u turina b'mod qawwi ħafna d-drammatiċità ta' dan il-moment li għadna kemm rajna mill-Evanġelju skont San Mark. Men Erodi kien mar Ruma għal xi raġuni jew oħra u hemmhekk ħa grazzja mal-mara ta' ħuħ Filippu u x'kien telaq lura lejn il-Palestina. Telqet miegħu hi t-tifla tagħha eżis ħuti. U marret tgħix miegħu l-art imqazza. U Ġwanni kien wissieħ lill-Erodi.
u jgħidlu ma tistax tagħmel bħal dan, hija kontra ir-rida tal-mulej li inti tieħu l-mara taħuk. U Ġwanni minħabba din il-ħaġa jagħti ħajtu, Mrs. Ħuti. Qegħdin ngħixu fi żmien u f'soċjetà li tippermetti d-divorzju, Mrs. Ħuti, però għal nisrani veru jeżisti żwieġ validu wieħed biss. Jeżisti żwieġ validu wieħed biss. U għalhekk importanti ħafna ma ninsewix dejn, Mrs. Ħuti. Għaliex b'dispjaċir kbir ngħidu li f'dawn l-aħħar snin ir-rispett lejn dak iċ-ċurkett u xek naqas ħafna. Ħafna m'għadhomx jagħtu każ jekk persuna ikollix dak iċ-ċurkett f'subaħħa jew le. U dan żgur li ma joġobx il-mulej. It-tradiment ta' weda li jkun wieħed għamel hija xi ħaġa li tmur kontra r-rida tal-Alla u Ġesu stess jikkundanna fl-Evanġelju. Eżis Ħuti dan mhux biex niġġudikaw lil ħadd. Kulħadd irid jara hu il-biċċa tiegħu quddiem Alla, ma b'appell minn qalbi lil miż-żewġin kollha biex joqogħdu attenti fuq il-post tax-xogħol, fil-postijiet tad-divertiment. Min ma jirrispettax iċ-ċurkett tiegħek ma jirrispettax lilek. Fit-tifrik tal-ħajja miż-żewġa m'hemmx il-paċi. Eżis Ħuti m'hemmx il-paċi fil-tifrik tal-familja. M'hemmx il-paċi tal-qalb. U għalhekk wieħed għandu u xek l-ewwel nett jitħejja tajjeb appell liż-żgħażagħ biex ma jibżgħux mill-ħajja miż-żewġa, però jitħejjew tajjeb għalija jekk il-mulej qed isejħilhom għal ħajja miż-żewġa. It-tieni biex ħen jidħlu biex jagħmlu dik il-weda quddiem l-artal jagħmluha bis-serjetà u jfittxu li jgħixuha kull jum ta' ħajjithom fil-futur. Dik il-weda jridu jġedduha kull filgħodu. U meta jaraw li persuna ma tkunx qed tirrispetta dik il-weda li jkunu għamlu dak iċ-ċurkett f'sabaħħhom, għandhom jevitawha u juruha biċ-ċar li huma għandhom commitment, għandhom weda li jridu jżommuha, Eżis Ħuti. Għaliex it-tifrik tal-familja qed iġib bosta u bosta tbatija. Tbatija lill-koppja stess, tbatija lill-luliet. Ħafna drabi t-tifrik tal-familja iseħħ minħabba li wieħed ma joqgħodx attent biżżejjed mhux dejjem, imma ħafna drabi, Eżis Ħuti. U allura jeħtieġ niskopru mill-ġdejt dak li għalih Ġwanni il-Battista ta' ħajtu, il-qdusija tal-ħajja miż-żewġa. Jew għalhekk Eżis Ħuti f'dil qudiesa tal-lum nitolbu għal miż-żewġejn kollha biex il-mulej jitihom grazza li jifhmu l-vokazzjoni tagħhom għax iż-żwieġ huwa vokazzjoni, biex jgħixuha bil-qalb bħala sejħa minn Alla u tweġiba s-sejħa tiegħu u b'rispett u mħabba kbira lejn xulxejn, ir-raġel lejn il-mara u l-mara lejn ir-raġel f'idej għax iż-żwieġ huwa sagrament li mingħajr f'idej wieħed ma jistax jgħixu, u għalhekk l-importanza li Ġesu jkun iċ-ċentru ta' kull familja. Fulton Sheen, isqof Amerikan li miet fl-1979 fama ta' qdusija kbira, darba kiteb ktieb wieħed mill-ħafna kutba tiegħu li semmih Three to Get Married, dawk li jiżżewġu huma tlieta mhux tnejn, għaliex fiċ-ċentru taż-żwieġ u tal-familja rid ikun hemm il-mulej. Ejjew għalhekk Eżis Ħuti nkomplu dil qudiesa nitolbu għal koppji miż-żewġin kollha, għall familji kollha, għal dawk li l-mulej qed isejħilhom għal ħajja miż-żewġa biex dan jagħmluh bħala sejħa minn Alla u tweġiba għas-sejħa tiegħu jagħmluh b'qalb kbira u b'ġenerożità. Joġobkom mu bil-wieqfa. Aħna nfakru llum ix-xhieda ta' San Ġwan Battista bil-martirju tiegħu ta' fġieħ is-sewwa u fġieħ il-ħaq. Nitolbu l-Alla l-grazzja li jkollna l-qawwa tiegħu biex niddefendu t-tagħlim tal-fidi tagħna. Mulej, int ħazzimt lil San Ġwan Battista bil-qawwa biex bla biża' juri lill-Errodi id-dnub tiegħu, wettaq bil-qawwa l-Knisja tiegħek hija wixxandar il-verità u l-ġustizzja fid-dinja tal-lum. Nitolbu.
Mulej Erodi kien iħobb jisma' kliem San Ġwan Battista u kien jibqa' mħasseb ħafna. Għamel is-setanin kollha tal-art jagħtu widna l-kelma tal-Evanġelju li bila qiegħda issejħilhom biex jimxu fit-triq tal-paċi u tal-ġustizzja. Nitolbu. Mulej jintajt il-glorja ta' dejjem lil San Ġwan Battista wara li temm il-missjoni tiegħu fid-dinja. Daħħal fil-glorja ta' dejjem li qaddejja tiegħek ħutna li għalihom qed noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa u lil dawk kollha li temmew il-ħajja tagħhom f'din id-dinja. Nitolbu. Mulej inta għamilt lil San Ġwan Battista belt fortizza u kolonna tal-ħadejt biex iħajjilek it-triq u ittilek il-modijiet tiegħek. Għatina l-qawwa tiegħu fil-ġlida tagħna kontra l-ħażin kollu taż-żmien tal-lum. Nitolbu. Mulej San Ġwan Battista sofra l-martirju għaliex Erodi intebaħ mill-fruwat qarrieqa tal-pjaċiri tad-dinja. Għaliex Erodi intrebaħ mill-fruwat qarrieqa tal-pjaċiri tad-dinja. Tħalli qatt li niġu mqarqa minn dawn il-fruwat biex ma nitbedu qatt mis-sewwa. Nitolbu. Ismana. Ejjew eżis ħuti minn qalbna llum hekk nafdaw fl-idejn l-om tagħna tas-sema talba ħerqana l-pajjiżna biex ma tidħol qatt mentalità divorzista. Jiġifieri l-żwieġ huwa biċċa karta ħafna drabi, skużawni, imma weġa ta' qalb biċċa karta iffirmajta u tqattaħħa x'ħan trejt mhux hekk quddiem Alla. Iż-żwieġ mhuwiex biċċa karta quddiem Alla eżis ħuti. Iż-żwieġ huwa impenn serju ħafna. Iż-żwieġ huwa rabta ta' mħabba li meta titkisser iċċarrat ħafna qlub. Ejjew għalhekk eżis ħuti nitolbu għal miż-żewġin kollha għal dawk li l-mulej qed isejħilhom għal din il-ħajja biex ma jibżgħux iwieġbu għal din is-sejħa b'ġenerożità. Nitolbu għal familji anke li għaddejjin minn forsi minn firdiet, minn separazzjonijiet biex il-mulejja tihom li jarfu r-rieda tiegħu għalihom. Min qalbna nitolbu għal ħutna l-anzjani, il-morda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli. Nitolbu għal dawk li jitolbuna, nitolbu għalihom u għal dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna, mod speċjali dawk ħutna li bħalissa għaddejjin minn xi mument diffiċli, xi mument mudlam tal-ħajja, xi mart mentali, depressjoni. Ma ninsewx nitolbu wkoll għal ħafna migranti li jingħaqdu magħna f'dil quddiesa biex iżommu sħaħ fil-fidi tagħhom. Ejjew eżis ħuti nieqfu ftit fiskiet lil mulej nitolbu għal paċi fid-dinja u noffrulu t-talb ieħor personali tagħna. Mulej Ġesu Kristu, San Ġwan Battista, mhux biss ħejjielek it-triq u rrik id-dinja meta ġejt, iżda wkoll tal-aqwa xhieda għalik bil-martirju tiegħu. Għatina il-grazzja li nuruk lid-dinja bl-imġiba tagħna nkunu lesti nilqgħu kull tiġrejb biex ma nitbedu qatt minn imħabbtek inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int muri Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru ta' dan il-mawndejt kollna sem fin-natura divina ta' Kristu li fu jissieħeb in-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int muri Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana muri Alla tagħna u li nniedmu quddiemek
وأعمل li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej Zuniti u din tiegħi neħħilek tintervita. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej bl-offerta li qegħdin nagħmlulek nitolbuk li żżommna fit-triq dritta tiegħek kif għallimilna San Ġwan Battista il-leħen jgħajjad fid-deżert u rijilna b'qawwa kbira bit-tixrid ta' demmu bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier għaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejt għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Aħna nfaħruk għall-leġubijiet li għamilt f'San Ġwan Battista, il-prekursur ta' ibnek, li jintollejtu fl-aqwa ġieħ fost dawk kollha li twieldu minn nisa, sa minn qabel twelidu u qabeż bil-ferħ kif ħass li waslet is-salvazzjoni tal-bniedem u t-twelid tiegħu kien ta' ferħ kbira għal ħafna u waħdu fost il-profeti kollha wera l-ħaruf tas-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna għammet bl-ilma lil-min tagħna l-Magħmudija biex l-ilma jieħu l-qawwa li jqaddes u bit-tixrid ta' demmu tagħlaq waxida għal Kristu. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lil kobor tiegħek għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidej nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun 14, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqifijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien
mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-erbieħ ta' ħutna Kristjanu Rita Gigo, Doris De Bono u Lis Taljaferro. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Ġwan Battista u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej.
تسليم فيك روحنا السير الفار لاتنين. ħanajdu lu grazzi bil-qalb l-mulej Jeżisħutej għal din l-Ewkaristija nqomu bil-wieqfa u ngħidu bil-qalb grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Aħna u nġeddu t-tifkira tad-daħla ta' San Ġwan Battista fis-sema nitolbuk mulej biex nitalmu nagħtu ġieħ lis-sagramenti tas-salvazzjoni tagħna li rċevejna u nħossu l-ferħ tal-ħidma tagħhom fina bi Kristu Siedna. Ħanejdu 3 Ave Marijiet lill-Omna Marija ta' Pino kif talbitna u llum noffruhom mod speċjali għal koppji miż-żewġejn u għall familji tagħna biex il-mulej jħarishom fil-fedeltà lejn il-weda li jagħmlu quddiem il-mulej u biex ikattrilhom l-imħabba tagħhom lejn xulxejn u biex il-mulej jeħles mill-mentalità li l-infedeltà tista' ssolvi xi problema. L-infedeltà qatt ma ssolvi problemi, il-problemi żidhom, anzi, ejjew għalhekk nitolbu għal miż-żewġin kollha u biex il-mulej jħares il-familji kollha, mod speċjali nitolbu għal familji ta' pajjiżna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħall f'did-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pino, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru Liban u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll.